Il-ħadd filgħodu folla sabiħa attendew għal Walking for Nirvana, mixja li telqet minn ħdejn il-monument tal-Lav fil-bajja ta' Spinola San Ġiljan u spiċċat Kissisana. Mixja li għalija attendew madwar 800 persuna, nisa, irġiel u anki tfal. F'kummenti ma' One News, Francesca Rizzo li ħadet ħsieb l-organizzazzjoni ta' din il-mixja qalet li huma xtaqu jagħmlu mixja għal ħabiba tagħhom. Fil-fatt, ħafna min-nies li ħadu sehem f'din il-mixja huma l-kol ħbieb ta' Nirvana. Aħna xtaqna nagħmlu mixja għal ħabiba tagħna. Dik kienet oriġinalment, ġifieri li aħna norruha s-support tagħna li forsi nikkreaw naqra iktar awareness għax hemm bżonn ħafna awareness fuq kif għandna nieħdu ħsieb lil nfusna u forsi fuq għand min irid immorru biex ovvjament kollox ieħor sew. Hija iktar pożittività nixtiequ kemm nista' jkun nittrasmettu ħafna imħabba talb u affarijiet tajbin lejha biex ovvjament narawha aħjar. Nirvana tsoppardi għandha 39 sena u hija ta' żewġ subien, wieħed ta' 9 snin u l-ieħor 4 snin. F'Diċembru li għadda hija qalet li bdiet proċeduri l-qorti kontra l-konsulenti tagħha minħabba parir ħażin li tawha u li wassal biex il-kanċer tas-sider tagħha jinsab fi stat aggressiv. Għall-attività Walking for Nirvana attendew ukoll is-segretarja tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidja Abela flimkien ma' Mart il-mexxej Laburista Michelle Muscat.